Wirja fir-Rabat kellha fiċ-ċentru tagħha mijiet ta' folji ta' bolol mhux biss Maltin imma wkoll barranin. Folji li kull waħda tinkludi 60 bolla u fost dawn kien hemm l-ewwel bolla ta' Malta. Din il-wirja żewġet il-kunċett tal-festa li tfakkar in-nawfraġġju ta' San Pawl u l-istorja tar-Rabat. Bolol oħra għandhom protagonisti lil San Giuseppe u avvenimenti storiċi li ffurmaw l-istorja ta' Malta. Iżda minn mar ma sabx bolol biss u dwar dan tkellimna mas-sindku tar-Rabat li jkollezzjona il-bolol esibiti, Charles Azzopardi. L-esibizzjoni wkoll tinkludi numru ta' muniti putaħ, muniti ta' żmien Agrippa, Erodi, Kristu u anke muniti li ntużaw fi żmien Pilatu fejn fl-aħħar mill-aħħar anke fil-Ġudea kien jintużaw fi żmien il-familja Mazza. Il-bolol esibiti jmorru lura l-aktar żmien li jistgħu morru lura għaliex fid-daħla tal-Mużew Winjacurt, il-post li fih ittellet din il-wirja, kien hemm l-ewwel bolla tad-dinja, il-Black Penny. Il-bolla li morru lura sal-1840 u sal-2010 sakemm kien hemm is-sena Pawlina. Azzopardi jispjega kif il-kollezzjoniżmu dejjem kien parti minnu sa minn meta kien żgħir, meta kien jikkollezzjona s-santi, iżda jistqar li l-bolol dejjem anqlulu sens ta' kurżità. Il-bolol jogħġbuni minħabba d-diżini tagħhom, minħabba l-kuluri tagħhom, hemm l-istorja u waqt li toħroġ il-bolla għandek dak il-ħin l-istorja waqt li tkun qed isseħħ quddiemek. Il-ħsieb u l-istess wirja tittella fuq skala ikbar għal meta l-Belt Valletta tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura fl-2018.